Riforma li kienet meħtieġa u issa se jkun hemm regoli identiċi għal kulħadd għal dan il-Prim Ministru Bertabela f'kummenti lil ġurnalisti barra il-Parlament dan brabta mal-emendi li ressa il-Gvern għal kodiċi ta' etika li jorbot lid-deputati. Daħħalna uniformità fejn għal dak li rigwardja l-konjuġi. Il-dikjarazzjoni tal-assi tal-membri parlamentari baqgħet dik illi dejjem kienet, però żidna illi d-dħul tal-membri parlamentari kollha irid jiġi dikjarat. U allura hemmhekk nemmen illi daħħalna element miżjud ta' trasparenza u ta' kontabilità wkoll. Intqal li dan il-kodiċi ta' etika se f'każ ta' konflitti ta' etika hekk kif fil-passat riċenti deputati l-oppożizzjoni wkoll għamlu mistoqsijiet parlamentari biex jaġevolaw xi persuni jew interessi fil-professjoni tagħhom. Dr. Abela tenna li l-livell ta' skrutinju żdied anke permezz tal-banek li għandhom livell akbar ta' skrutinju fuq id-deputati u l-konjigi tagħhom. Il-Prim Ministru qal dan wara li tnejn f'sinar il-Kumitat Parlamentari għall-Istandards f'Ħajja Pubblika qabel b'mod unanimu l-emendi tal-Gvern jiġu diskussi f'seduta apposta.